Aktar mandummu fil-grey list tal-FATF se tkun akbar il-ħsara u aktar sendummu ma nirkupraw minna. Sostna dan id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' Minħaddem Joe Farrugia waqt preżentazzjoni ta' stħarriġ li sar fost diversi kumpanniji dwar x'jaħsbu rigward il-fatt li Malta tqiegħdet fuq il-grey list tal-Financial Action Task Force. Mill-istħarriġ tal-MEA ħareġ li fil-maġġoranza tal-kumpaniji huma mħasba dwar dan il-fatt fejn 64% mill-parteċipanti qed jisqu li d-deċiżjoni tal-FATF se jkollha impatt qawwi fuq l-ekonomija Maltija fil-waqt li 71% minnhom sostnew li qed ibassru li dan kollu se jaffettwa n-negozju tagħhom. Fil-waqt li kumpaniji mill-industrija tal-gaming u servizzi finanzjarji maġġoranza tagħhom qed jinsistu li ser jaffettwalhom xogħolhom. Intant, 46% tal-parteċipanti saħqu li qed jistennew li fis-siċċuri li ġejjin ser jibda jinħass l-impatt tal-grey listing, fil-waqt li 38% minnhom insistew illi l-effett ser jinħass aktar tard. Mistoqsija x'inhu l-biża' tagħhom aktar minn 50% spjegaw li qed ibassru li ser jiżdiedulhom l-ispejjeż minħabba aktar burokrazija, fil-waqt illi aktar minn 40% saħqu li qed jistennew tnaqqis fl-investiment u l-esportazzjoni buħud jgħidu li qed jaħsbu sabiex jirrilokaw il-kumpanniji. Fil-waqt li meta ġew mistoqsija jsemmu 3 fatturi illi waslu sabiex pajjiżna ġie grey listed mill-FATF 100% saħqu li dan kien kawża ta' ħasil ta' flus, korruzzjoni istituzzjonali u governanza ħażina. Fil-waqt illi 80% insistew illi l-istituzzjonijiet huma dgħajfin ħafna u l-ġustizzja hija retta ma' min jaqblilha. Oħrajn semmew ukoll il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u l-Panama Papers. Il-kumpaniji rrakkomandaw lill-Gvern Laburista sabiex il-ġustizzja verament issir u jkun hemm fiduċja fl-istituzzjonijiet u kull min xellef difreħ mal-ġustizzja għandu jitressa il-qorti jħallas ta' emilu, inkluż politiċi u persuni qrib ħafna tal-Gvern. Fil-waqt li insistew li hemm bżonn ta' aktar trasparenza u min għandu jirreżenja mill-Gvern għandu jagħmel propju dan u mhux inkomplu nkabru l-kultura tax-xejn mhu xejn. Aparti dan bosta saħħu għal għaqda fejn tidħol il-politika għax il-Gvern waħdu ma jistax joħroġ lil pajjiżna minn din il-grey list. Joe Farrugia saħaq illi hemm ċertu immedjatezza min-naħa tal-kumpaniji sabiex tittieħed kull azzjoni biex ninqalgħu minn din il-grey list, fil-waqt li insista illi l-MEA ilha snin tisħaq illi ċertu deals dubjużi involuti fihom nies prominenti iridu jispiċċaw.